Għax mhux kapaċi jwaqqaf il-kuntratt ma' ta' steward li baqgħu m'għamlu xejn biex itejbu s-servizz tas-saħħa fil-Gżejjer Maltin, il-Labor se jkollu juża l-fondi pubbliċi biex jibni sptar ġdid f'Għawdex. Konferma oħra li sissa ta' steward għadhom m'għamlu xejn. Ħatiftħu sptar ġdid Għawdex. Ħanifħu. Dina disfatta ta' steward. Għawdex l-isptar ħajsir. Chris Fernu l-istess ministru li kien sejjaħ it-trasferiment tal-isptarijiet minn Vitals għal steward bħala d-real deal. Iżda skomdu meta s-sikkat bil-mistoqsijiet tagħna u għaġġel il-pass daħal fil-karozza u telaq lem. Il-kuntratt ta' steward għadu jgħod aħna nibqgħu nisiġu li jagħmlu dak li huma marbutin li jagħmlu. Se post fetu huma l-istari ġdid imma. Allora il-fatt li ħatiftħu intom ifisser li kien falliment. Is-steward għadhom. Ma kellhom jiftħu sptar Għawdex ukoll. Il-kuntratt li ħoloq il-Gvern Laburista biex it-tliet sptarijiet pubbliċi San Luqa, Kerin Grek u l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex jingħaddu lil privat ġab il-kundanna ta' ħafna fosthom ta' esperti mediċi u anke tal-Partit Nazzjonalista. Fil-fatt fil-qorti għadha għaddejja l-kawża li kien fetaħ l-eks kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija biex dawn jerġgħu jiġu fidejn il-Maltin u l-Awċin.